Żewġ Maltin usqalli ma natawx il-ħelsien mill-arrest wara li wieġbu mhux ħatja li kienu involuti fit-traffikar ta' 32 kilo droga kannabis. L-irġiel Michael Aquilina, Gordon Schembri u Salvatore Coco ġew arrestati f'rejd li sar il-ħamis wara nofsinhar mill-iskwadra ta' kontra droga assistiti mill-Pulizija tar-Rapid Intervention Unit. Fir-rejd instabu wkoll 42,000 euro. L-ewwel li der quddiem il-Maġistrat José De Micoli kien l-isqalli Salvatore Coco ta' 48 sena li skont dak li spjega l-Ispettur Jonathan Kassar, il-Pulizija kellha informazzjoni li kien se jimporta mod kbir ta' droga lejn Malta. L-Ispettur li mexxa l-każ spjega li meta l-Pulizija wettqu l-operazzjoni fil-Ħamrun sabu van bi pjanċi ta' reġistrazzjoni tal-Italja u fih sabu 32 kilo kannabis kif ukoll żewġ boros b'21,000 euro fi flus kontanti f'kull waħda. L-avukat tal-għajnuna legali Benjamin Valencia fisem l-isqalli wieġeb mhux ħati tal-akkużi u talab għal-ħelsien mill-arrest. Il-prosekuzzjoni oġġezzjonat u l-qorti rifjutat it-talba tal-libertà proviżorja. Eżatt wara tresqu l-qorti Michael Aquilina u Gordon Schembri. B'Aquilina jitressa wara xarejn biss igawdi l-ħelsien mill-arrest hekk kif is-sena l-oħra nqabad idaħħal f'Malta 70 kilo raża tal-kannabis fuq speedboat fl-Adira. L-uffiċjal prosekutur spjega fil-qorti li l-Pulizija sabet lil Schembri fil-garaxx u lil Aquilina f'karozza fl-istess triq u saħaq li ċirkostanzi juru biċ-ċar li kienu flimkien f'dan ir-reat. Iż-żewġ akkużati rrifjutaw li jwieġbu l-mistoqsijiet tal-qorti meta ntalbu jagħtu d-dettalji personali u permezz tal-assistenza legali tal-avukat Kathleen Gallia talbu l-ħelsien mill-arrest għal fatt li l-Pulizija la sabet drogi u lanqas flus fil-pussess tagħhom. B'reazzjoni l-prosekuzzjoni oġġezzjonata l-ħelsien mill-arrest u talbet lill-qorti biex tiżen in-natura serja tal-każ. Fakret li Aquilina kien tressaq il-qorti fuq każ simili filwaqt li Schembri kien qiegħed jiġi akkużat li kien reċediv. Wara li eżaminat il-provi u x-xhieda tal-prosekuzzjoni, il-qorti ċaħdet it-talba l-ħelsien mill-arrest u ordnat li jiġu friżati l-assi ta' 3 akkużati.